Il-gwida tal-Clover 6. Dan l-apparat huwa rettangolari, ftit akbar minn mobile u għandu touchscreen. Tista' tużah faċilment b'żewġ idejn jew bil-manku li jinsab fuq in-naħa ta' wara tal-apparat. Billi min-naħa tax-xelluk tniżżel l-isfel bil-mod u iddawru il fuq. Tista' wkoll tniżżel il-handle b'subajk l-isfel sabiex isservi bħala stand u tpoġġi l-apparat fuq wiċċ ċatt. Fuq in-naħa ta' fuq tal-apparat issib slot għal SD card, port tal-USB-C u port HDMI. Tixel u titfi. Il-buttuna tal-power tinstab fuq in-naħa ta' fuq tax-xelluk. Biex tixel, qafas użomm il-buttuna tal-power għal 2 sekondi. Biex titfi, qafas l-istess buttuna u meta jidher menju b'żewġ għażliet fuq l-iskrin, qafas l-ikona tal-power fuq il-lemin. Jista' wkoll jintefa' awtomatikament wara 3 sekondi, waqt li tkun fuq dawn l-għażliet. Biex titfi l-apparat temporanjament, qafas l-ikona bil-qamar fuqha li tfisser sleep mode li tidher fuq ix-xelluk tat-touchscreen wara li tafas il-power. Qafas il-power biex terġa' tattiva l-apparat. Iċ-ċarġjar tal-apparat. Il-port tal-iċċarġjar jinsab fuq in-naħa ta' fuq tal-lemin. Qabbad il-kejbil mal-port. Iċ-ċarġjar sħiħ jew madwar 2 sigħat u nofs u jdum mixawl għal madwar 3 sigħat. Il-bozza LED bil-buttuna tal-power turi kuluri differenti skont il-livell tal-batterija u jiddi meta l-apparat ikun mixawl. Aħdar ifisser qed jiċċarġa jew batterija għolja. Aħmar ifisser batterija baxxa. Jekk jaqbad itebteb, il-batterija tkun baxxa ħafna. Għalhekk għandek tiċċarġja immedjatament. Isfar ifisser sleep mode. Biex tivverifika l-livell tal-batterija, qafas il-power darba waħda biss. Il-buttuni tal-magnifikazzjoni jinsabu fuq in-naħa tal-lemin tal-apparat. Jew tista' tuża subajk fuq it-touchscreen billi tagħlaq u tiftaħ żewġ tiswaba flimkien. Il-magnifikazzjoni tasal sa 35 darba il-kobor. Qafas il-buttuna Enhanced Color fuq in-naħa tax-xelluk li tinstab fin-nofs biex tibdel il-modi ta' kuntrast. Qafas il-buttuna True Color li tinstab taħt l-Enhanced Color biex terġa' lura għal kuluri normali. Aġġustament tad-dawl. Mur fuq is-settings billi tafas il-buttuna tal-power darba. Hawn tista' taġġusta il-volum, id-dawl tal-iskrin, tixel jew titfi id-dawl LED, vibrazzjoni tal-apparat, tattiva iffukar awtomatikament tal-kamera, tixel jew titfi il-funzjoni sleep mode. Freeze and save image. Qafas il-buttuna l-oranġa tal-freeze fuq in-naħa ta' fuq tal-lemin biex twaqqaf l-iskrin f'pożizzjoni li jkun.
Għafas darb'oħra biex terġa' tmur lura. Żomm il-buttuna magħfusa 3 sekondi biex issalva r-ritratt. Żomm il-buttuna True Color li qiegħda fuq ix-xellug taħt net għal 3 sekondi biex tiftaħ il-menju tar-ritratti. Ara r-ritratti magħfusin, jiġifieri fil-gallery. Għafas ritratt biex taraħ. Għafas darbtejn l-ikona taħt trash biex tħassar ir-ritratt. Reading Line and Mask. Għafas il-buttuna blu tal-locate fuq in-naħa ta' fuq tax-xellug biex tattiva l-linji jew gwida għal-qari. Għażel bejn linji orizzontali jew linji vertikali. Żomm il-buttuna locate u mexxi b'subgħik biex taġġusta pożizzjoni u daqs. Dak u kollox biex tibda tuża l-Clover 6. Jekk sibt din il-gwida utli, tinsiex tafas like, share u subscribe biex tara aktar videos bħal dawn. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.